Il-fatt li pajjiżna kellu tkabbir ekonomiku triplu tal-medja ewropea huwa xhieda ta' kemm pajjiżna ra qalba pożittiva fis-settur ekonomiku. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona l-għada li ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u rew kif fl-ewwel nofs tas-sena ir-rata ta' tkabbir ekonomiku laħqet li 4.7%. Il-Ministru Cardona spjega kif it-tkabbir ekonomiku kien xprunat minn żieda qawwija fil-konsum privat li wassal għal tkabbir sostanzjali fit-dħul tal-ħaddiema. Tkabbir ekonomiku b'saħħtu illi kien xprunat minn żieda qawwija fil-konsum privat u anke l-andament pożittiv tan-negozji li ser iwassal għal livell ta' investiment bla preċedent li se jservi bħala l-bażi għal tkabbir futur tal-ekonomija Maltija. Fil-fatt fl-ewwel nofs tas-sena il-pagi f'pajjiżna raw żieda ta' 140 miljun euro mis-sena ta' qabel. Dan filwaqt li l-andament pożittiv tan-negozju f'pajjiżna wkoll kien fattur importanti għal dan it-tkabbir ekonomiku. Dan hekk kif il-profitti raw żieda ta' 9.5%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.